Proġett tal-Gvern li se jżid aktar toroq arterjali, se jitnaqqru aktar għelieqi, se jitneħħew numru kbir ta' siġar, se tinbena bypass ġdida, iżda skont Muscat il-proġett Central Link se jnaqqas l-emmissjonijiet. Din id-dikjarazzjoni saret mill-Prim Ministru l-ħamis filgħodu, meta kien mistoqsi mill-ġurnalisti dwar dan il-proġett kontroversjali li dwaru saħansitra se ssir protesta nazzjonali nhar il-Ħadd li ġej. Għandi wkoll jien korrespondenza minn nies oħra fl-akkwati, nies li għodu f'postijiet fejn illum il-ġurnata jgħaddu ħafna karozzi u jgħidulek permezz ta' dan il-link ħadku qed nifrankaw ħafna emissjonijiet dan ir-rigward. Fil-waqt li Muscat qed jgħid li se jonqsu l-emissjonijiet, kulħadd jaf li dan il-proġett minnu nnifsu se jżid it-traffiku u l-moviment ta' vetturi, konsegwenza li se jiżdied it-tniġġis fiż-żona ta' Ħattart u l-madwar. Dan apparti li minħabba l-proġett Central Link se jkollhom jitneħħew ammont kbir ta' siġar. Fil-fatt hu mifhum li l-proġett se jeqret 48,000 metru kwadru ta' art agrikola u joqtol iktar minn 600 siġra. Intant din il-kwistjoni tas-siġar komplet ukoll f'dawn l-aħħar jiem b'aktar postijiet fejn qed naraw siġar jitneħħew għal kollox, fosthom Santa Luċija. Dan hekk kif residenti li jgħixu fl-Inħawi huma urtati ferm għal mod kif qed jitqattaw it-skuk ta' dawn is-siġar sabiex jagħmlu wisa għal proġetti oħra ta' toroq fl-Inħawi.